Solakwa, ismu miegħu xemx u ilma. Fuq hekk ser ikun qed jiffoka l-proġett bil-ħsieb li juża b'mod għaqli riżorsi naturali bħall-baħar sabiex tiġi żviluppata teknoloġija solari ġdida u avanzata. Il-proġett jinkorpora l-ambizzjonijiet tal-Viżjoni Malta 2050 u għandu lan li jikkontribwixxi b'mod attiv lejn it-tranzizzjoni ekoloġika u teknoloġika tal-pajjiż. Il-professuru Luciano Mulestagno, li qed imexxi l-proġett, għalli b'kollaborazzjoni bejn l-istituzzjonijiet pubbliċi, l-akkademja u s-settur privat jistgħu jinħolqu teknoloġiji li jkollhom impatt globali u jwasslu għal soluzzjonijiet sostenibbli li jkomplu jpoġġu lil Malta fuq quddiem net fil-qasam ta' riċerka. In 10 snin, 15 sena installaw l-pannelli. Għandna fejn installa u forsi anke nirduppjaw in-numru ta' pannelli li għandna. Pero kirridu nagħmlu pereżempju 10 darbi iżjed pannelli m'għandniex fejn nagħmluhom. L-uniku post li għandna, l-unika art li għandna, l-risorsa enormi hija l-baħar. Malta għandha ħafna iktar art fil-baħar milli għandha art. U għalhekk hija ħaġa naturali tagħna l-baħar. Il-pannelli tagħna iddiżinjati biex joperaw font moderat u għalhekk tistgħu jkunu qrib relattivament tal-kosta. Is-siperjas li ma jinterferixxux ma' attivitajiet marittimi oħrajn u mbagħad tista' tagħmel farms li fuq l-art laqas toħlomhom. Pereżempju immaġina farm daqs 20 ground tal-futbol, daqs 50 ground tal-futbol. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsoparditanti qal li l-proġett Solakwa jirrappreżenta pass strateġiku lejn Malta aktar sostenibbli, aktar intelligenti u aktar reżiljenti. Għalli dan huwa eżempju ta' kif ideat lokali jistgħu jitwettqu f'riżultati konkreti illi mhux biss jindirizzaw l-isfidi globali tal-lum, iżda joħolqu opportunitajiet ekonomiċi ġodda għall pajjiż. Tim jgħid li Solakwa mistenni ħalli impatt ekonomiku qawwi billi jpoġġi lil Malta f'suq Ewropew fejn qed jiġu investiti bejn 50 u 100 biljun euro fis-sena f'sistemi solari.